It-tfal huma ħafna nqas suscettibbli li jxerdu l-coronavirus. Fil-fatt, ir-rata ta' tixrid tal-virus għal tfal kif ukoll mit-tfal għall adulti jammonta għal anqas minn 1%. Dan ikkonfermah il-pedjatra Dr. Robert Kassar li ma' One News tkellem dwar kif anqas minn 10% tal-persuni li ġew infettati kienu tfal. Iċ-ċans illi it-tfal taħt 11 sena jew tfal żgħar jagħtu l-mikrobu lil xulxin fejn jidħol COVID dejjem huwa inqas minn 1%. Iċ-ċans li daw it-tfal jagħtu il-COVID lil xi ħadd adult, qegħdin nitkellem fuq l-iskola, mhux it-tfal l-ġenituri tagħhom jew lil ħutom, it-tfal oħra jew it-tfal lill-adult li jkun l-iskola, huwa wkoll inqas minn 1%. Il-pedjatra li huwa wkoll ġenitur enfasizza fuq l-importanza li it-tfal imorru l-iskola. Jiena ġenitur ukoll u għalkemm jien tabib ukoll ninkun taf li t-tfal li jmorru l-iskola, però fl-aħħar mill-aħħar li wieħed jibqa' san ma jfissirx li ġast ma jaqbdux COVID. It-tfal posthom fil-klassi irdu jitalmu kemm jista' jkun face to face, posthom ukoll ma' tfal oħrajn, jiġifieri għalkemm nifhem illi jkun hemm dan l-allarm, il-fatt li nafu illi tfal anki jekk jaqbdulhom il-COVID ħafna drabi ma jkollhomx problemi serji u dan jgħaddilhom wara ftit ġranet, importanti ħafna illi wieħed jagħżel dak il-bilanċ u jifhem illi tfal importanti ħafna illi jitlu lura l-iskola. Dr. Kassar spjeganna wkoll li tfal vulnerabbli ftit li xejn kellhom komplikazzjonijiet. Studji fuq tfal illi mardu bil-COVID u kellhom mard kroniku bħal asma u zokkor ukoll juru illi daw it-tfal fil-fatt ma tantx kellhom komplikazzjonijiet iktar milli kieku kellhom xi forma ta' riħ ieħor. Ovvjament dawn huma vulnerabbli u jridu jqogħdu attenti ħafna, però dawn it-tfal sakemm ma jkunx għalhom l-ispeċjalista tagħhom ukoll posthom huwa l-iskola. Minkejja dan il-pedjatra wissa li tfal morda jew b'xi sintomi m'għandhomx jintbagħtu l-iskola. Naħseb l-iktar ħaġa importanti hi li jekk xi ħadd mit-tfal iqum marid jew inkella jidher li mhux jifsiktu, importanti ħafna li dan jibqgħu id-dar. Għax ovvjament aħna ma nkunux nafu x'għandhom, jekk għandhom id-deni jew xi sola iċ-ċans ta' COVID ħajkun dejjem hemmhekk. Fil-fatt il-maġġoranza tat tfal li ħajkollhom il-COVID xi sintomu jew ħajkollhom.